Illum omna maħsudin rajna deċiżjoni b'saħħitha demokratika ta' Renju Unit fejn il-poplu tiegħu iddeċida li joħroġ lil pajjiż mill-Unjoni Ewropea. Deċiżjoni li ser tibqa' magħna, deċiżjoni li mhijiex reversibbli, li ser ikollna dawn is-sentejn li ġejjin proċess ta' negozjati diffiċli ħafna biex naraw kif ir-Renju Unit ser ikun jista' joħroġ bl-inqas impatt għall-bqija tal-Unjoni Ewropea. Dan naturalment imma l-impatt ser jinħass mill-bqija tal-Istati Membri, inkluż Malta li għalina nixtieq nkunu nafu xi pjanijiet u kif id-drittijiet ta' ċittadini Maltin u Għawċin li qegħdin illum fir-Renju Unit se jiġu affettwati u anke bid-drittijiet ta' ċittadini Ingliżi li bħalissa jgħixu fil-Gżejjer tagħna. Irridu wkoll naraw kif dawn in-negozjati ser jipproċedu u jeffettwaw setturi li huma importanti għal Malta, pereżempju fil-qasam tas-servizzi finanzjarji, fejn fil-Kunsill tal-Unjoni Ewropea Malta u r-Renju Unit dejjem kienu viċin ħafna. Irridu nkomplu naraw ukoll li l-ebda deċiżjoni li tittieħed matul dan il-proċess u hawnhekk il-piż huwa fuq il-Gvern Malti ma jkollu impatt negattiv għal Malta. Għaliex il-ħarsa tagħna ser tkun dwar x'tip ta' pakkett jista' jiġi riżolt. Hemm ukoll il-mistoqsija dwar jekk dan il-proċess ser jaffettwa is-sitwazzjoni f'pajjiżi oħra fejn qed naraw vuċijiet fi Franza pereżempju fl-Italja u anke fl-Olanda minn partiti tal-lemin estrem li qed jgħidu fuq pjattaforma ta' euroxettiċiżmu dwar jekk dawk il-pajjiżi għandhom joħorġu mill-Unjoni Ewropea jew joħorġu pereżempju fl-Italja miż-żona euro. Dawn kollha rridu noħduhom in consideration, irridu naraw li jekk irridu nibqgħu fl-Unjoni Ewropea fi proġett li huwa dejjem ta' riforma, naraw kif nistgħu nirriformaw lil nfusna noħorġu iżjed b'saħħitna, narfu li ċertu deċiżjonijiet irridu jittieħdu fuq livell nazzjonali u mhux fuq livell Ewropew. Jiena nistenna li kull min jirrappreżenta lil Malta fl-istituzzjonijiet Ewropej ikollu għalih l-interess nazzjonali fuq quddiem.